Wara sentej ta' xogħlijiet intensivi l-breakwater ġdid f'Buġibba b'tul ta' 180 metru issa jinsab fl-aħħar stadji tal-konstruzzjoni tiegħu. B'investiment ta' 14 miljun euro dan il-proġett li qed isir minn Infrastructure Malta se jkollu diversi funzjonijiet. Dan mhux biss se jservi biex jipproteġi aħjar lill-opri tal-baħar li jorbtu f'din iż-żona mill-mewġ qawwi, iżda wkoll se jiffunzjona wkoll bħala molla l-għanex tal-passiġġieri, kemm dawk li kienu diġà operaw u oħrajn bħala parti mis-Sistema Nazzjonali tat Trasport Pubbliku. Il-proġett ra l-bini wkoll ta' feroħra mill-mol twila 36 metru li se tikkumplementa l-breakwater prinċipali. Fuq l-art ukoll timbena terminal fejn il-passiġġieri jkunu jistgħu jistennew għalkemm jaqtaw il-biljetti biex jivvjaġġaw bil-baħar. Waqt l-attività tal-ħadd li għadda Prim Ministru Roberta Bela spjega kif kien propju fi żmien il-pandemija li tnislet l-idea ta' bidla fil-mod kif isir it-trasport pajjiżna biex jinħoloq dak li jissejjaħ model shift u saħaq ukoll kif Buġibba se jkollu rwol kruċjali bħala punt strateġiku għat-trasport marittimu. One News żar is-sit fejn tkellem mal-manager tal-proġett fih dan Infrastructure Malta, Emra Ħozgun, li qalinna li għalkemm ix-xogħol kien intensiv il-proġett għandu jitlesta fi żmien li ġej. This project is about to finish. The completion date is 2nd of July and there will be inauguration. So the final works are continuing in the terminal building. So most of the concrete works are finished and just this ramp will be cast today. Il-proġett u xhieda tal-impenn qawwi ta' gvern lejn titjib fl-aċċessibilità u l-vijabilità ta' trasport pubbliku marittimu bħala alternattiva minflok it-trasport bil-karozzi, kemm bħala konnettività akbar għaċ-ċittadini Maltin kif ukoll għall-influss tat-turisti li jiffrekwentaw din iż-żona popolari.